xxolijiet fuq 140 triq rurali li saru permezz tal-Fond Agrikolu Ewropew għall-Iżvilupp Rurali li huma parti mill-programm ta' fondi Ewropej għal bejn l-2014 u l-2020 kważi tlestow kollha. Fuq dawn il-proġetti ġew investiti 22 miljun u nofs euro u minn daw ibbenefikaw 27 kunsill lokali. Proġett minnhom huwa dak fi triq it-Troll f'Ħażebbuġ. Fejn minn dan l-investiment gawdow 20 bidwi li għandhom l-eliqiet tagħhom f'din it-triq. Wieħed mill-bdiewa f'din it-triq qal kif issa għandhom aċċessibilità aħjar u fakkar kif it-triq qabel ma kienx fl-aħjar stat. L-lum ta' għaddej se għaddej minn bypass, ġiet sewwa prosi tal-Kunsill u għal-ġurnata tal-lum għal-gverni li triq ġiet ma jistax tkun aħjar. Qed tintuża two-way, sewwa l-isfel u anke l-fuq. U qed jonqos ħafna traffik milli għaddi minn ġie Ħażebbuġ bija. Is-sindku ta' Ħażebbuġ Marka Milleri qal li bis-saħħa tal-Fondi Ewropej il-Kunsill irnexxielu itejjeb il-kwalità tat-toroq rurali għall-bdiewa u r-raħħala. Hawnhekk qed ilha tinħass il-ħtieġa li ngħinu lill-bdiewa minħabba meta tagħmel ix-xita hawnhekk l-ammont kbir ta' ilma li jgħaddi u meta t-triq ma kienx tajba kienu kunu ħafna debri ta' ġebel u affarijiet li jġor kollox l-ilma. Is-segretarju parlamentari għall-Fondi Ewropej Chris Bonnet spjega li bil-programm il-ġdid ta' Fondi Ewropej sal-2027 se jkomplu jitjiebu toroq rurali oħra. Issa li l-Fond Agrikolu Ewropew għall-Iżvilupp Rurali wasal fl-aħħar nistgħu ngħidu li dan il-fond kien suċċess bħal kull ħaġa li għamel dal-Gvern meta misma' l-Fondi Ewropej fil-fatt, in-numru ta' toroq illi sar li ppjanajna sar kollu llum hemm aċċess aħjar għall-bdiewa tagħna.